Fl-ewwel konferenza nazzjonali mill-Arċidjoċesi ta' Malta fl-10 anniversarju mit-twaqif ta' Safeguarding Commission, l-Arċisqof Charles Cicluna appella biex kull min saf abbużat jitkellem. Sostna li l-abbuż li jsef f'ambjent ta' knisja iġib miegħu dimensjoni spiritwali delikata għax ifixkel ukoll il-mixja tal-fidi u l-messaġġ tiegħu kien ċar li kull forma ta' abbuż jew abbuż tal-poter mhix tollerabbli. L-abbuż m'għandux postu fil-knisja għax il-knisja għandha tkun familja fejn kulħadd iħossu safe. F'dan il-kuntest enfasizzaw ukoll il-missjoni partikolari ta' Malta bħala pajjiż li storikament laqa u proteġa u li għandu jkompli jkun spazju sigur għal minu vulnerabbli. L-isqof Luis Manuel Ali Herrera, segretarju tal-Kummissjoni Pontifikali għal Protezzjoni tal-Minuri, qal il-missjoni tiegħu f'dan il-qasam bdiet meta ltaqa' ma' vittma ta' abbuż klerikali. Io faccio da psicologo da 18 anni, perciò questa faccenda, questo studio gli abusi nella Chiesa l'ho studiato, ma è diverso quando uno conosce a una vittima faccia a faccia. Mark Pelicano li jmexxi Safeguarding Commission qal li l-inizjattiva tfasslet bil-ħsieb li jinħoloq spazju ta' riflessjoni u skambju ta' esperjenzi biex tissaħħaħ ir-responsabilità kollettiva għal protezzjoni ta' kull minuri f'Malta u lilin. Il-konferenza laqgħet flimkien mexxija tal-Knisja, professjonisti u persuni li matul is-snin talbu gwida jew taħriġ relatat mal-protezzjoni tat-tfal u nies vulnerabbli.